fuq dawk illi jibżgħu minnu. Hekk ipprofetizzat Marija fil-Magnificat, il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien. Fejn niftaħ beraħ qalbek għal il-ħnina, fejn niftaħ beraħ qalbek għal din l-imħabba, ħallija tinfirex fuqek il-ħnina, il-ħnina divina. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dak illi jibżgħu minnu. Hekk ipprofetizzat Marija fil-Magnificat, il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien. Mel niftaħ beraħ qalbek għal din ħnina, mel niftaħ beraħ qalbek għal din l-imħabba, ħallija tinfirex fuqek il-ħnina, ħnina divina. Divina.